tidligt program sen sila Carlo Tobilla den ai mutter arfin för att kifnista na på jag här ett fall i kunna ti experience av Marta jag tal fatta med för familj ta ho. Ett tifla li ser nara fri storia ta lum ta samma na tal fatta homma kif kol l'esperienza ta ha mal fondazioni Carvella. My dear mama. Mama had been sick for a long time. Despite knowing and preparing for Mama's passing away, both my elder brother and myself couldn't believe that Mama had actually gone. After her funeral, we all started to change. I was confused, anxious, and angry. My brother did not want to go to school anymore, and Papa was very worried about us. After a few weeks, Papa spoke to us about Carvella Foundation. We decided to go and give it a try. I remember meeting two other girls who came to greet us with a smile. We spoke for a while. These girls had lost their mother as well. Weeks passed and we continued to attend KVF. We always looked forward to going. We felt loved and supported. We were allowed to express all our emotions and thoughts. Today, I feel better. I still miss Mama terribly. Nothing is the same without her, and I can never heal completely from the pain. Yet I have learned to live each moment and rebuild myself around the loss of my dear Mama. The end. U proprio lumi è Andele, direttore della Fondazione Claire Kirkhope, biex tejna nifmu aħjar il-missjoni u s-servizzi li toffri Carvella Foundation. Claire, bla dubju l-ewwel mistoqsija. X'inhi Carvella Foundation? Mundu Mark, Carvella Foundation ilha mwaqfa mill-2014 u toffri appoġġ edukattiv u psikoloġiku lil-tfal ta' bejn l-etajiet ta' 5 snin jisu 16-il sena li jkunu għaddejjin minn mart fil-familja jew inkella kalli jkunu ġarbu xi telfa ta' membru tal-familja tagħhom. Dan kollu bilan li niprovdulhom spazju sikur fejn dawn it-tfal jistgħu jipproċessaw l-emozzjonijiet tagħhom. F'din l-istorja Claire l-ewwel ħaġa li d-donna laqtet li t-tifla kienu żewġ tibniet li laqgħuha. Tajjeb ġifri kif waslet ġewwa ċ-ċentru hekk ħasset x'ħaġa ġo fiha kif laqgħuha. Hekk donnu ħasset u għarfet li mhix weħda li qed tgħaddi minn esperjenza diffiċli, xi ħaġa komuni din li tiġi fost it-tfal. Iva, Mark, naħseb hija il-highlight ta' KVF jekk nista' ngħidlek, il għaliex meta anke nistaqsu l-itfal jisma' ma x'jogħġobkom l-iktar il-fatt li tiġu hawnhekk ġewwa KVF. U ħafna minnhom dejjem jgħidu li l-fatt li jisu t-tfal kollha għaddejjin minn sitwazzjonijiet simili jħossuhom ħafna supported. U allura ma jħossuhomx wieħedhom mhux jien biss dak din is-sitwazzjoni m'iniex waħdi hawnhekk, allura tinħass ħafna sens ta' komunità. U din tgħin ħafna. Claire, intu wkoll għaddejt minn esperjenza diffiċli. Min xi għaddu tfal meta ġenitur ikun għaddej minn marda serja? Ekku, kif qed tajjeb inti, Mark, din is-sena kienet diffiċli ħafna lija wkoll għax anke jien għaddejt minn esperjenza ta' Mart fejn anke kelli bżonn li nieħu l-kura ġewwa l-Ingilterra. U allura meta nħares lura hekk dawn is-snin li niltaq ħafna ma' familji li jkunu mill-quta minn mart serju u nipprova ħafna nidħol fiż-żarbun tagħhom biex proprju nifhem minn xi xhuma jkunu għaddejjin. Issa nista' ngħid li nifhem perfettament minn xi jkunu għaddejjin. Aħbar ta' mart serju ma taffettwax biss il-pazjent, però taffettwa l-familja kollha. Ir-rutina ta' kulħadd trid tinbidel. U jridu jisiru arranġamenti biex jintlaħqu jisu l-bżonnijiet tal-pazzjent. Ġifieri il-pazzjent dejjem jrid isir il-priorità. Sfortunatament din il-bidla ma jkollokx ċans toqgħod taħseb u tara kif se tagħmel, jiġifieri il-bidla trid issir minnhom għall-għada u jiġifieri ħafna drabi laqas ikollok ċans li wieħed jassorbi u jkun jaf jisuq staf x'laqtek li se qed tgħix vera xi ħaġa li tkun surreali. Allura il-bidla tkun kbira u f'qasir żmien bħalma jgħidu x'qisu sajjetta fil-bnazzi. Però meta jkun hemm tfal fil-familja, din ħadd tkun iktar diffiċli għaliex nafu
li it-tfal mhumiex indipendenti speċi bħalna, jisu għallur għandhom jisu bżonnijiet tagħhom ukoll u ħafna minnhom ma jistgħux jiġu mwarba dawn il-bżonnijiet u allura jisu jaf ikun diffiċli biex tissettilja frutina ġdida. Il-pazjent ħafna drabi speċi ġiju sejjer l-isptar, allura għandek ħafna visti, jista' jkun hemm żmien ta' fejn il-pazjent qiegħed inpatient ġewwa l-isptar u allura hemm anke l-firda li taf kif dal każ ma m'hemmx qiegħda d-dar, pereżempju x qiegħda l-isptar. Allura jistu kull ġurnata ħad tkun challenge. Kultant jiġu affarijiet anke li ma tkunx qed tistennihom huwa jiġifieri jekk il-mamma ma jmistix tmur l-isptar imma diħassita ma tiflaħx qiegħda l-isptar, allura jisu ir-rutina dejjem qed tinbidel jew forsi jekk nerġgħu nieħdu l-każ ta' din l-istorja jinna fil-mamma ma tiflaħx allura il-papa ma jistax imur ix-xogħol illum forsi lqas iwassal it-tfal l-iskola jew jagħmilhom il-lanċi, jiġifieri ċertu affarijiet bażiċi li aħna nieħdu for granted ta' kuljum. Ħafna drabi ma jkunux jistgħu lanqas isiru, jiġifieri jekk nieħu pereżempju l-każ tiegħi kell inqatta 3 xhur barra minn Malta l-kura. Allura speċi jien ir-raġel kellna nitilqu kollox, nitilqu tfal warajna. Ma kenniex għażla, jiġifieri, però nista' ngħid li kienet l-iktar ħaġa diffiċli li qatt kena nagħmlu f'ħajjitna. Meta jkun hemm it-tfal li tħallihom warajk hija xi ħaġa vera qiebsa li ssir. Kemm it-tfal u kemm f'dan il-każ pereżempju f'din l-istorja, il-papa huwa l-carer u x'hekk. U allura qed jgħaddi minn żmien diffiċli ħafna wkoll. Issa mhux kull ġenituri jiddeċiedi li jgħid it-tfal dak li jkun qed jiġri. Però anke jekk it-tfal ma jkunux għalulhom, it-tfal aħna din naraw ħafna xorta waħda jħossu u jindunaw li hemm xi ħaġa li mhux qiegħda sew u jkollhom sens ta' insecurity u jafu jibdew batu anke b'ħafna anzjetà ġuri din tagħmilhom anzjużi ħafna. Mill-esperjenza tiegħi li naħdem ma' dawn it-tfal, affarijiet komuni li naraw ħafna fit-tfal li għaddu minnhom f'ċirkostanzi bħal dawn huma biża' rabja, kollhom ħafna rabja. Kultant ukoll ikollhom ċertu guilt, guilt feeling, għax pereżempju jaħsbu li jisma' l-mami mardet għax jiena mqareb u allura ma nħallix tistih biżdejjed pereżempju. So jitabbgħu b'ħafna dan is-sens of guilt. Jekk imbagħad it-tfal jaslu biex jitilfu il-ġenitur tagħhom jew xi ħadd minnhutom, dawn jgħaddu wkoll il-perjodu ta' grief, jiġifieri dawn l-affarijiet li għadni kif semmejt, iwasslu għal tibdil kbir fl-imdieba tagħhom u kultant taffettwalhom ukoll il-performance tal-iskola. Xi ħaġa oħra interessanti hi li ħafna drabi il-membri tal-familja ta' tfal ma jindunawx li tfal propju jkunu għaddejjin minn dawn l-emozzjonijiet kollha. Jiġifieri meta niltaqgħu magħhom il-ġenituri ħafna drabi jgħidulna jisu kollox għaddej okej, ta' jisu maffettwatomx. Però ħafna drabi tfal għax ma jkunux jridu jinkwetaw iktar il-ġenituri tagħhom, jiġifieri fil-verità jkunu jafu sew x'qed jiġri u vera tkun qed taffetwhom, ma għandhom ċertu coping skills illi ma jurux it-tfal, jiġifieri dina xi ħaġa niltaqgħu magħhom ħafna. U għalhekk huwa importanti ħafna x'hekk li f'sitwazzjonijiet bħal dawn infittxu għajnuna professjonali u infittxu għak kmini kemm jista' jkun. Speċi anke meta ma tinħass xil-bżonn, għax bekk inkunu qegħdin nilqgħu minn qabel biex nevitaw li jkun hemm ċertu repercussions il-qudiem. Ekku, kleru, naħseb anke, naħseb li qed tagħmel differenza wkoll, ġifieri għaltru qed nitkellmu fuq tfal li għandhom 5 snin, 6 snin taf kif, u għaltru qed nitkellmu fuq żgħażagħ, jiġifieri naħseb il-behavior tagħhom, l-imġiba tagħhom, l-emozzjonijiet tagħhom, ovvjament ħadd inbidel skont l-età u naħseb ukoll anke l-personalità tagħhom jagħmel differenza kbira, it-tip forsi ta' ambjent, it-tip ta' dinamika li hemm fil-familja wkoll. Kler, però allura b'mod prattiku issa. Bħala Carvella Foundation, bħala fondazzjoni, kif jiġu mejjuna daw it-tfal? Mela aħna Mark mal-inirċievu r-referil għal xi tifel jew tifla biex jibda jibbenefika mis-servizzi tagħna, aħna inċemplu l-kustodji tagħhom u nitolbu biex niltaqgħu magħhom ħalli anke naraw flimkien kif nistgħu ngħinuhom, jiġifieri nidentifikaw x'inhuma n-needs tat-tfal u naraw kif nistgħu ngħinu aħjar.
wara li t-tfal imbagħad jiġu reġistrati magħna tinħoloq tinidulek airplane. U tiġi jisar reveduta kull 3 xhur. Issa din il-care plan dejjem bil-permess tal-kustodji tista' tiġi diskussa wkoll ma' persuni oħra li jkunu qegħdin isegwu l-każ ta' tfal, jiġifieri jista' jkun bħat-tiċer tal-iskola, tista' tkun social worker, jista' jkunu xi professjonisti oħrajn li jkunu involuti fil-każ tagħhom. U din li ngħatejna ħafna biex nkunu nistgħu ngħinu aħjar l-tfal. U għalhekk aħna bħala KVF nofru s-servizz tagħna b'mod holistiku. Bħalissa, pereżempju, minħabba l-istrizzjonijiet tal-COVID qed niftħu ċ-ċentru tagħna biex nilqgħu ammont żgħir ta' tfal li jistgħu jiġu b'mod fiżiku, però nofru wkoll u sa nibqgħu nofru jiġifieri s-servizzi tagħna online. Għal dawk li jiġu ċ-ċentru aħna nofrulhom ukoll servizz ta' trasport b'xejn għalli anke l-ġenituri ma jridux joqogħdu jaħasbu minn ħajġibu minn ħajpikja. Hekk għandna t-transport jipikjhom id-dar jiġibhom iċ-ċentru mbagħad filgħaxija jerġgħu jħodhom lura d-dar. Nofru wkoll programmi varji għat-tfal li jkunu magħmula apposta skont l-etajiet. Kif għadt qabel l-etajiet huma bejn il-5 snin u 16-il sena u allura anke l-bżonnijiet ikunu differenti. Allura naqsmuhom fi gruppi differenti skont l-età wkoll. Is-sessjonijiet li għandna bħalissa pereżempju qed nużaw ħafna t-tafal, l-arti, l-istejjer dawn huma medium biex ngħinuhom kemm jista' jkun it-tfal biex jipproċessaw l-emozzjonijiet tagħhom. Tajjeb ngħid li għalkemm it-tfal ikunu qegħdin jieħdu gost f'dawn is-sessions, però kollha għandhom aspett terapeutiku. Fil-fatt minn imexxi l-gruppi huma nies professjonali fil-qasam tal-psikoloġija. Mbagħad għat-tfal ta' etajiet kbar nofru gruppi wkoll ta' li jkunu discussion based, għax ovvjament meta jkunu kbar jkunu ktar kapaċi jesprimu ruhom miż-żgħar. Apart il-gruppi nofru wkoll one-to-one therapy għal dawk it-tfal li tinħass il-bżonn li għandhom żona għajnuna individwali. U dawn ukoll għandna modalities differenti, jiġifieri nofru bħala art therapy, għandna drama therapy, play therapy u talk therapy. Hija xi ħaġa li niddiskutuha u naraw li ma modalità tkun l-aħjar għal dak it-tifel u tifla li jkunu sa jibdew jieħdu dan is-servizz. KVF ukoll estendiet is-servizzi tagħha li fejn ikun hemm il-bżonn jieħdu ħsieb ukoll permezz ta' one-to-one therapy lil ġenituri wkoll bħal fil-każ pereżempju ta' din l-istorja għandna il-papà. Il-papa għaddej minn ħafna u kolla ġuwa issa il-peace, issa tal-familja u kollu fuq u għallura importanti ħafna li l-papa jħu s-sibtijaw il-nifsu u koll. Proset, Claire. Grazie ħafna ta' din l-intervista, ta' din l-informazzjoni. U kif u koll, Claire, ta' l-iqsam t-esperienza tijak personali u koll. Grazie minn segwina. Tistgħu żżuruna fuq il-paġna fuq Facebook, il-website jew tagħmlu kuntatt magħna biex tkunu tafu iktar dwar is-servizzi tal-Fondazzjoni Kar Bella. Fondazzjoni li tipprovdi appoġġ edukattiv u psikoloġiku lil tfal li jkunu qed jesperjenzaw marda jew telfa ta' membru fil-familja tagħhom. Jien nerġa' nkun magħhom fi programm oħra lottaw bi storja oħra rrakkontata mill-lenti ta' tfal.